Raġel ta' 56 sena minn Birkirkara kien ikkundannat 4 snin ħabs wara li nstab ħati ta' abbuż sesswali fuq tifla ta' 6 snin. Fil-qorti ħareġ kif l-akkużat kien iżur in-nanniet tat-tifla f'dar Futilajn u l-abbuż seħħ fil-Kamra tas-Sodda f'iktar minn okkażjoni waħda. It-tifla qalet fil-qorti li f'Ġunju tal-2007 it-tifla marret id-dar bi ktieb li natalila l-iskola minn uffiċjali tas-setqa u li fih kien hemm tpinġija dwar l-abbuż sesswali. Kien hawn li t-tifla tkellmet dwar żewġ ċirkostanzi fejn ir-raġel messa b'mod intimu, espona lilu nnifsu u talabat missu. It-tifla qalet lill-omma li meta in-nannu kien ma jiflaħx kien iżuru ħabib tiegħu biex jarah. It-tifla spjegat kif kien diffiċli għat-tifla li titkellem u kien hawn li bdiet tmur għand psikologa fejn żvelat dak li kien iseħħ. Ir-raġel ċaħat l-akkużi u qal li kienet it-tifla li ridet tilab miegħu u dwar il-każ fejn allegatament mess lilu nnifsu qudiemha skontu ma kien qed jagħmel xejn ħażin ħlief imis boċċa taħt żaqqu. Iżda l-qorti qalet li m'hemmx raġuni biżżejjed biex tiddubita il-verżjoni tat-tifla u bagħtet lir-raġel 4 snin ħabs.